tajba fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazza ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Il-laqgħa tagħna mal-mulej fil-Ewkaristija hija grazzja li nibdew ġimgħa bix-xogħol tagħna, bid-dbattijiet tagħna, bil-ferħ u nofru kollox il-mulej biex fismu nwettqu r-rida tiegħu għal-ġid tagħna. Din hija l-mixja tal-fidi ta' kull nisrani u għalina nisimgħu l-qoddes kuljum. Din għandha tgħinna biex nagħtu priorità lill-Alla kif nisimgħu fil-Vanġelu. U biex tiċċelebraw kif jixraq din il-qudiesa nitolbu maħfra. Mulej, inta għandek il-kelma tal-ħajja, mulej ħnina. Kristu, inti ddaw il-verità tagħna, Kristu ħnina. Mulej, inti l-ħajja u l-qawmien tagħna, mulej ħnina. Ħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-dubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Il-qudisa din nofruha għal Marija Bonello u familja Gambin. Nitolbu. O Alla, intri turi id-dawl tal-verità tiegħek lil dawk li jitbedu mit-triq it-tajba u hekk tgħinhom jerġgħu jsibuha. Għamel li kull min jistqal li hu nisrani ibiet minnu kull ma jtebba lil dan l-isem u jfittex biss dak li jagħmillu ġieħ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Isemmu l-kelma tal-mulej, intom prinċpijiet ta' Sodoma, għatu widen għat-talim ta' Alla tagħna, intom nies ta' Gomorra. X'tiswi li l-kotra tas-sagrifiċċji tagħkom, jgħid il-mulej. Xbajt mis-sagrifiċċji tal-ħruq tal-bdabat u mix-xaħam tal-bejjem smin. Id-dem tal-gniedes u l-ħrief u tal-imtaten ma jogħġbunix. Meta tiġu taraw wiċċi, min ifittex dawn minn għandkom biex tiġi kalpestata il-btieħi tiegħi. Iġġibux iżjed offerti fierħa, sitt nistkerħu l-bħur, il-qamar ġdid, is-sibt u l-laqat issejħu. Ma niflaħx għal-ħażen flimkien mal-festi. L-ewwel xhur u l-festi tagħkom jien nobodhom. Pis u malija ejjejt nerfgħu. Meta intom tiftħu jdejkom jien imwarrab għajnejja minnkom. U koll jekk xkattru t-talb, jien ma nismakomx, għax idejkom mimlija dem. Inħaslu u tnatfu, neħħu l-ħażen ta' emilkom minn qudiem għajnejja, iqfu mill-ħażen. Talmu għamlu t-tajjeb, fitxu dritt, sewwu l-inġustizzi, iddefendu l-tiem, aqbżu għall-armla. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Ma nċanfrekx għas-sagrifiċċji tiegħek, il-vittmi tiegħek maħruqa huma dejjem qudiemi. Ma neħtieġ ebda oġol minn tiegħek jew gidien mill-imrieħel tiegħek. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Kif titkellem fuq il-kmandamenti tiegħi u żomm fuq xuftejk il-patt tiegħi, int li tobgħod it-twiddib u tixħed kliemi wara darek? Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla.
Dan int għamilt u jien bqajt sieket. Forsi ħsibt li jiena bħalek, issa se nċanfrek u dan kollu nqiegħed quddiemek. Min irod li sagrifiċċju tara t-ħajr dan isebbaħni. Lil min jimxi bis-sewwa nurjeh is-salvazzjoni ta' Alla. Lil min jimxi bis-sewwa nurjeh is-salvazzjoni ta' Alla. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. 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 Ħenjin dawk li huma persegwitati minħabba s-sewwa għax tagħhom hija s-saltna tas-smawiet. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. Dak iż-żmien Ġesu qal lill-apostli tiegħu: taħsbux li jien ġejt inġib il-paċi fuq l-ard? Ġejt inġib mhux il-paċi imma s-sejf. Iva, ġejt nifret il-bniedem minn missieru, libna il-bint minn omma u l-mara minn żewġa. U l-bniedem ikollu n-nies ta' daru stess edewwa tiegħu. Min iħobb lill-missieru jew lill-ommu iżjed minni ma jistħoqlux li jkun miegħi. U min iħobb lill-ibnu jew lill-bintu iżjed minni ma jistħoqlux li jkun tiegħi. U min ma jerfax salibu u jimxi warajja ma jistħoqlux li jkun miegħi. Min isib ħajtu jitlifa u min jitlef il-ħajtu minħabba fija isiba. Min jilqa lilkom jilqa lili u ma jilqax lil dak li jkun jilqa lil dak li batni. Min jilqa il-profeta għax hu profeta ħlas ta' profeta jieħu u min jilqa bniedem ġust għax hu ġust ħlus ta' wieħed ġust jieħu. U kull min jagħti imqar tazza ilma frisk lil xi ħadd minn dawn il-żgħar għax hu dixxiplu tassew ngħidilkom li ma jitlifx il-ħlas tiegħu. Meta mbagħad Ġesu temm jagħti dawn l-istruzzjonijiet lit-12 dixxipli tiegħu telaq minn hemm biex jippridka fi bliet oħra. Il-kelma tal-mulej. Dan il-Vanġelu huwa daqsxejn gustus għaliex minn ġenb jista' jħawwadna, imma minn ġenb jagħtina tama kbira. Għaliex iħawwadna? Għaliex Ġesu bida din is-silta tal-Vanġelu jgħid: jien ma ġejtx biex inġib il-paċi imma s-sejf. Mhux il-paċi, il-firda. Ma attenzjoni, x'firda jrid? Irid li aħna bħala dixxipli tiegħu, bħala nsara jew il-fidi tagħna hija kwistjoni ta' priorità. Alla irid ikun fl-ewwel post, qabel kollox u qabel kulħadd. Għalhekk jgħid min isib ħajtu jitlifa, imma min jitlifa minħabba f'ismi isiba. U hawnhekk nistgħu nagħmlu din ir-riflessjoni illi l-fidi tagħna tittaqadna l-ewwel ma' Alla u mal-talim tiegħu, mal-grazzja tiegħu, mal-persuna tiegħu biex imbagħad il-kumplament ta' ħajjitna tkun isbaħ. Għaliex jgħidilna wkoll illi min jagħti tazza ilma frisk lil wieħed miż-żaraxu tiegħi il-ħlas ma jitilfux. U hawnhekk irridu nifhmu din li l-fidi tagħna trid tkun għażla ta' priorità fil-ġerarkija tal-valuri.
tal-prinċipji. Għaliex aħna nemmnu illi min ipoġġi lill-Alla ta' Ġesu Kristu fl-ewwel post f'ħajtu sa jagħmel u jara kollox isbaħ milli hu. Jekk trid tħobb il-mara tiegħek jew ir-raġel tiegħek jew lil uliedek jew il-proxmu, qabel ma tħobb lil dawn, trid tħobb lill-Alla. Għax min iħobb verament lill-Alla ma jistax ma jħobbx lill-oħrajn. Din hija l-loġika tal-imħabba tal-Alla ta' dan id-diskors li qed tagħmilna Ġesu. U l-istess quddiem is-slaleb jgħidilna min ma jerfax salibu kuljum ma jistħoqlux ikun tiegħi. U hawnhekk l-istess Ġesu qiegħed jgħidilna illi ħallu l-Ispirtu tiegħi imexxikom biex issibu s-serenità, il-paċi f'qalbkom. U dan nistgħu nsibuh eżaż biss jekk nażlu li l-ewwel qabel kollox l-imħabba ta' Alla. U l-imħabba ta' Alla jfisser li hu ħobbna. U meta narfu li verament Alla jħobbna u jħobbna bis-serjetà, jħobbna bil-verità, ma nistgħux imbagħad ma nħobbux fil-proxmu. Dan qed jgħidilna Ġesu llum. Ejjew eżaż biex din il-ġimgħa inħallu li l-mulej jagħtina l-qawwa li nażlu s-saltna tiegħu, nażlu l-kelma tiegħu, nażlu l-Spirtu tiegħu biex miegħu nkunu nistgħu ngħixu ħajja aħjar. Kif tlabna fis-Salm li min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni tagħna. U x'bdin mixja sewwa x'inhi? Biex nimpoġġu lill-Alla fl-ewwel post. Allura inħallu lill-mulej iħobbna biex aħna nħobbu lill-proxmu tagħna. Ħuti eżies, il-kelma tal-mulej tistidinna biex nagħmlu għażla radikali għal Kristu u għall-imħabba lejn il-bnedmin kollha. Nitolbu għall-Knisja sabiex bil-kelma u bl-għażliet li tagħmel tagħti xhieda ta' mħabba u fedeltà lejn l-arus tagħha Ġesu. Nitolbu għal paċi fid-dinja sabiex nifhmu li l-vera paċi mhijiex biss xewqa ta' tranquillità imma passjoni għal verità u l-ġustizzja. Nitolbu għal dawk li huma fil-bżonn, speċjalment il-foqra, il-morda u dawk ta' qalbhom maqtuwa sabiex isibu fostna min jgħinhom u jilqagħhom. Nitolbu għalina lkoll sabiex l-imħabba tagħna bħala miż-żewġin, ġenituri, ulied, familjari u ħbieb tkun tirrifletti l-imħabba ta' Kristu qabel kollox u qabel kulħadd. Nitolbu. Permettuli talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, preghiamo perché la nostra fede sia quella grazia di dover scegliere Cristo e il suo regno prima di ogni cosa, perché possiamo vivere uniti a Lui e ai nostri fratelli. Preghiamo. Ir-resqu tal-personali tagħna. Ilqamu lej dawn it-talbiet tagħna u għatina l-Ispirtu Għaddis tiegħek biex insiru nixbħu dejjem iżjed lill-Ibnek Ġesu li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħoljen kollu. Għax fit-tjubitek tajtna dan il-ħobs li nofrulek, frott tal-art u xogħol bniedem li minnu jisralina il-ħobs tal-ħajja.
bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbit jieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħoljen kollu, għax fit-tjubitek tajna dan il-imbit li qegħdin nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jfiralina ix-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Mister li jista' kollox. Ħares mulej lejn l-offerti li l-Knisja dolodu qed tagħmillek jew titolbok u għamel li l-poplu fidir tiegħek jieħu minnhom is-saħħa biex jikber fil-qdusija bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżukkal lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira ta' sew mulej Mister Addis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u daġir tas salvazzjoni tagħna, li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmen tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jerġa' jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli infaħru u ntennulek bla għeda. Addis, Addis, Addis. Mulej Alla tal-eżerċit, is-smawet u l-art u mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smawet. Imbierek il-żmien. Osanna fil-għoli ta' smawet. Addis ta' sewint mulej inti lajn ta' kurdusija. Addes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ jibati ħal-ħofs, ratt il-ħaj, qasam tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikraħa l-kalċi, reġerat il-ħaj, tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mettijek minn. Għalek aħna unamlu dam tifkira tal-mewt u l-għawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-karċi tal-salvazzjoni. U rodulek ħajr, għax oġbok til-għana għawnu dimek biex naduk. Mitċa kontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisewijet, li jimna nieħdu sehem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministru u l-poplu li jint ksibt għalik. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Marija Bonello u l-mejtin tal-familja Gambin li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din-dinja. Ftakar f'ħutna dak li raqdu bit-tama tal-għawmien, daħħal il-mejtin kollha quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infarruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu,
jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Ġesu għallimna ħaġa sabiħa u għallimna li missieru huwa missierna. U min għandu Alla bħala missier jara kollox sabiħ u jara lil kulħadd bħala aħwa u liet l-istess missier. Ejjew b'din it-talba li naqdu ma' ħafna li jsejħu lil Alla bħala missier biex fil-priorità tal-għażliet tagħna ikun hemm Alla il-missier. Nitolbu missierna li inti f'ismawek jitqaddes ismik, tiġi saltnata, ikun li tritin kif is-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina. La daħanniex fi diġri id-darizna mid-deni. Aħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba l-paċi fi żminna biex nkunu ħilsa dejjem midnu u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islem nagħtikom islem tiegħek. La tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi ta' Knisja tiegħek. Għati jaslem u laqda li jint trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu b'dan il-kalċi li ser nitqarblu bihom ikunu jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf t'Alla itneħħi l-muriet tad-dinja. Danu Ġesu, danu l-ħaruf t'Alla li jneħħi d-dubiet tad-dinja. Ħejjin aħna l-mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna l-ħajja ta' dejjem.
Grazzi, Signor Alla, gloria al Messie, l'Ibn u l-Spiritu Santu. Nitolbu, irċivejna mulej id-don tijek ta' din l-Eukaristija, nitolbuk li nersqu sikwit l dan is-sagrament biex ikabbar fina il-qawwa tas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Qabel nirċievu l-barka tal-aħħar, ngħidu talba flimkien il-Madonna ta' Pinu biex tenna nażlu s-saltna ta' Alla qabel kollox. Jiġifieri nażlu it-tagħlim ta' Kristu ħalli nsibu il-paċi f'qalbna u s-sens tal-attivitajiet kollha li nagħmlu f'ħajjitna. Għalhekk nitolbu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirki intu fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlabalina metin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba li kulħadd. Madonna